dan il-budget qed jaħseb għal pensjonanti u naħseb hija xi ħaġa tajba xinna ngħidu żmien li hemm bżonn li tal-inqas insaħħu daqsxejn dak is-settur. Hemm ukoll diversi miżuri għal min qiegħed fuq il-minimum wage. Din kienet ir-reazzjoni ta' Kevin Bonello, il-President tal-Forum Unions Maltin għal budget 2017. Iż-żieda fil-pensjonijiet kienet innotata mill-imsieħba soċjali kollha li jirrappreżentaw il-ħaddiema. 22,000 pensjonant bidħul sa 13,000 euro mhux se jibqgħu iħallsu taxxa biex f'ċerti każi jkun hemm gwadan ta' 585 euro fis-sena. Fil-waqt li 2800 koppja se jgawdu minn żieda ta' 4 euro fil-ġimgħa. Miżura li l-Union ħaddiema Maqudin qalet li ilha tisħaq dwar il-bżonn tagħha, kif spjega l-kap eżekuttiv Josef Vella. U kien hemm ukoll aġġustament fil-pensjonijiet li bħala UHM jiena ngħidu li kien sar bżonn li l-pensjonijiet jiġu aġġustati għaliex ħafna mill-pensjonanti tagħna kienu qed jaqgħu taħt il-linja tal-povertà. Miżura oħra nnotata kienet iż-żieda fit-tħul ta' dawk bil-paga minima. Dawn se jaraw żieda minn tal-inqas 4 euro fil-ġimgħa. Il-minimum wage earners tajjeb dan il-budget qiegħed jindirizzhom ukoll. Ġifieri hemm benefiċċji li jirrigwardaw lilhom. Konna nixtiequ bħala UHM li kieku l-proposta tagħna li tiġi konsidrat l-istudju tal-living wage tkun qiegħda hemmhekk. Iżda l-Gvern ma waqaf xemm, kif spjega Josef Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Apparti li id-diversi miżuri mħabbra anki dawk li għadin fil-paga minima li ħajkollhom dħul komplessiv ta' 4 euros, hemm diversi miżuri li jgħinu biex il-ħaddiema li attwalment qegħdin fil-postijiet tax-xogħol jaħsbu ħiliet ġodda biex ikomplu jtejbu il-ħiliet u l-pagi tagħhom. Allura mhux ġast qed jagħti għajnuna gvern qed itik lodda biex inti tkabbal l-arfien u l-kompetenzi tiegħek biex iżżid inti u tapplika l dawk il-postijiet ġodda fl-istruttura tal-pagi li hemm fil-postijiet tax-xogħol floli biex inti tkompli ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħek.